Ġeżmu ta' Ġus huwa sit ta' 4 teħwienet fil-Ħamrun. It-3 ta' Settembru hija data li tibqa' f'moħħu għaliex fisret ħsarat kbar kawża tal-ilmijiet li daħlulu f'żewġ teħwienet. Jisħaq li minkejja li għaddew 10 ijiem il-Korporazzjoni tal-Ilma bagħad ma ranġatx ħsara li saret meta faret tappiera. Ġeżmu ta' Ġus jispjega kif l-ilma daħallu meta t-tappiera ma funzjonat sew u daħal l-ilma ta' dranaġġ. L-ilma tela mola żewġ kaxxi ta' żraben għarraq partijiet mill-amara u għamel ħsara fil-ħitan. Xieren ta' pari ta' żraben ma jistgħux jinbijaw. Xej hawnhekk sib kollox merra ilma kollox iż-żraben u ħwejjeġ jiflowt jaw hawnhekk. Qed ngħidlek mola bit ilma kien hawn. Il-ħsara kollha minni hemmhekk karrimi u hawnhekk kollox merra. Tixkupa u tagħmel Ifhem l-affarijiet hemmhekk hemm kwantità sewwa, ifhem għadni ma kalkulajtx dana ma hemm 700 euro, 800 euro. Fid-dawl li fis-sejħat li ġejjin mistennija tagħmel maltempata oħra fuq pajjiżna, Ġeżmu ta' Ġus jinsab b'qalbu mtertaq jistenna aktar ħsara għalissa issa ma ttieħdet l-ebda azzjoni mill-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma. Daw 3 ijiem jekk laqas jirranġaw għalqas norqod, għaw isfel ħanoqgħod, għax naf sibt jiena u x'ħanerġa' nsib iżjed ma nafx. Għax la daħal l-ewwel darba jerġa' jidħol l-istess. Jiena l-ewwel ħaġa li jridu jagħmlu ifittxu jirranġaw hemm l-ħsara. Min-naħa tiegħu il-Kunsill Lokali tal-Ħamrun saħaq li ħa informazzjoni meħtieġa dwar dan il-każ u bħalissa qed issir pressjoni fuq il-Korporazzjoni tal-Ilma sabiex tittieħed azzjoni mill-aktar fis possibbli.